L-istqarrija li ħarġet il-UPE Voice of the Workers dwar kif l-iskel tal-Ingliż bħala lingwa barranija għadhom mingħajr is-supplement tal-paga tal-COVID-19 ġiet ikkonfermata mill-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici f'konferenza tal-aħbarijiet li saret l-erba' filgħodu. Mistoqsi minn Net News dwar ir-raġuni għal dawn l-iskejjel tħallew għal rieħhom għadhom mingħajr għajnuna wara kważi xarejn mit-tnedija tal-iskema, Owen Bonnici attribwixxa dan id-dewmien għall-ipproċessar tat-talbiet mill-Malta Enterprise. L-bieraħ wara l-istqarrija li ħarġet il-UPE li kienet titkellem dwar każ partikolari li jiena naturalment kull każ huwa importanti, ġifieri mhux ħanoqgħod ngħid għax każ wieħed. Kull każ huwa importanti, kull bniedem huwa importanti, nakkomunikajt mas-CEO tal-Malta Enterprise, irringrazzajtu tax-xogħol li qed jagħmel u jiena naf li l-attenzjoni meħtieġa sabiex kwalunkwe applikazzjonijiet pendenti kemm jista' jkun jiġu proċessati b'mod tajjeb u mexxej. Brabta ma' dan il-każ, il-UBE sqarret kif membru minn tagħha li batem il-kanċer u għalhekk huwa vulnerabbli ilmenta mal-juni li kellu joħroġ jaħdem għaliex ma rċeviex l-għajnuna tal-gvern. F'din il-kriżi pandemika, Owen Bonnici kompla jitfa' inċertezza bla bżonn bejn il-partijiet kollha fis-settur edukattiv, hekk kif bil-kummenti tiegħu fil-midja soċjali kompli juri kif m'għandux għarfien dwar kif jimxu l-affarijiet. Dan war li fuq il-paġna soċjali tiegħu f'post li għamel dwar ċirkulari maħruġa mill-Ministeru tiegħu brabta mal-qbil tat-Task Force Edukattiv għal żmien il-COVID-19 u għażiet rekwiżiti addizzjonali għall-għalliema li ma kienx maqbul fit-Task Force. Din il-post ġabet l-istmerija ta' bosta għalliema li mentaw kif il-Ministru jrid jindaħlilhom fil-mod li bih joffru l-lezzjonijiet lill-istudenti. Jiena nemmen li kwalunkwe nuqqas ta' ftehim ġi indirizzat u ġi riżolt kollox jorbot ma' kumment li għamilt fuq il-medja soċjali u jekk b'xi mod inftehjimt mod ieħor jiena żgur ma kienx l-intenzjoni tiegħi li nifsi hemmhekk. L-MUT min-naħa tagħha f'istqarrija bżgħat lill-għalliema sabiex jinjoraw il-kumment tal-Ministru li ma jirriflettux dak li ġie maqbul fit-Task Force għaliex l-għalliema li huma edukaturi professjonali m'għandhomx bżonn lezzjonijiet mill-midja soċjali fuq kif jaħdmu.